Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom lil Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna għand il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżeġ ti kull ma l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna li mħabba li nismek, u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qoddim dak li tajjeb fina tħarisulna bitħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li wallam jekk jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lit-Tessalonkin. Ma rridux li ma tkunux tafu ħuti fuq il-mejtin biex ma sewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Jekk aħna nemmnu li Ġesu miet u qam mill-imwiet, hekk ukoll Alla jiġbor miegħu lil dawk li raqdu f'Ġesu. Dan ngħiduhulkom fuq il-kelma tal-mulej. Jiġifieri li aħna li nkunu għadna hawn ħajjin għal miġla tal-mulej ma mmorrux qabel dawk li jkunu raqdu. Għaliex il-mulej innifsu mal-kmand, mal-leħen tal-Arkanġlu u t-tromba ta' Alla jinżel mis-sema u dawk li jkunu mietu fi Kristu iqumu l-ewwel. Imbagħad aħna li nkunu ħajjin, li nkunu għadna hawn, ninħatfu magħhom fi sħab biex niltaqgħu mal-mulej fl-ajru. Hekk inkunu dejjem mal-mulej. Għamlu l-qalb lil xulxin b'dan il-kliem. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Ngħidu flimkien, il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Flimkien, il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu,
flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna, tal-biża' aktar mill-allat kollha. Għax kollha fruha l-allat tal-popli, jaħwequ li jagħmel ismewiet flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Ħajjifirħu smewiet u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih u jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. Quddiem il-mulej ġej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien il-mulej ġej biex jagħmel ħaq mill-art. L-ispirtu tal-mulej fuqi batni nwassal l-bxara tajba lill-fqajrin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu ġie Nażaret fejn kien trabba. Daħal fis-sinagoga tagħhom kif kien imdorri jagħmel nhar ta' Sibt u qam biex jaqra. Taf f'idejh il-ktieb ta' Eżajja l-profeta, fetħu u sab fejn kien hemm miktub dan li ġej. L-ispirtu tal-mulej fuqi għax hu ikkonsagrani. Bat inħabbar il-ħelsien lill-imjasrin, inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin u d-dawl mill-ġdid lill-omja. Inrott il-ħelsien lill-maħqurin u nxandar is-sena tal-grazzja tal-mulej. Bat reġala il-ktieb taħlura lil qaddej u qad bil-qiegħda. Għajnejn kulħadd fis-sinagoga kienu imsamra fuqu. U beda jgħidilhom din il-kidba seħħet illum intom u tisimgħu. U l-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimlieħ l-ewwel li kien ħireġ minn fommu bdew jgħidu dan mhuwiex bin Ġuseppi. Iżdu qalilhom żgur li se tgħidu għalija dan il-proverbju tabib fejjaq lilek innifsek. Dak kollu li smajna li ġara f'Kafarnawm għamlu hawn f'pajjiżek ukoll. U żied jgħidilhom tassew ngħidilkom ebda profeta ma jilqgħu tajjeb f'pajjiżu. Għax ngħidilkom is-sewwa kien hemm bosta Romon f'Iżrael fi żmien Elija, meta s-sema baqa' 3 snin u 6 xhur magħluq u waqa' ġuħ kbir fil-pajjiż kollu. Madankollu għand ħadd minnhom ma ntbagħat Elija imma nt waħda armla minn Sarefta ta' Sidon. U kien hemm bosta lebrużi f'Iżrael fi żmien il-profeta Eliżew, imma ħadd minnhom ma ġie mfejjaq ħlief Naaman tas-Sirja. Meta semgħu dan, fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Qamu u ħarġu il-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mimlija l-belt tagħhom u rridu jixtuh minn hemm fuq l-isfel. Iżda hu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta semgħu dan fis-sinagoga kulħadd intela bil-korla. Dan huwa li naqraw fl-Evanġelju llum skont San Luqa meta Ġesu kien qiegħed jitkellem fis-sinagoga. Kulħadd intela bil-korla ma waqfux hemm. Saru violenti. Il-fatt l-Evanġelju jgħid li qamu ħarġu il-Ġesu l-barra mill-belt, ħaduh fuq xifer tardum tal-olja li fuqha kienet mibnija l-belt tagħhom biex jixtuh minn hemm fuq l-isfel.
hija reazzjoni violenti, rridu propju jeliminawh lil Ġesu. U tolqotna din iktar u iktar meta fl-istess silta li qrajna llum naraw kif inbidlet għal kollox ir-reazzjoni ta' dawn in-nies li semgħu l-Ġesu. Għax fil-bidu meta Ġesu beda jitkellem, l-Evanġelju jgħid illi il-koll laqgħu kliemu u staġbu għal kliem mimli ħlewwa li kien ħireġ minn fommu. Mela fil-bidu laqgħuh baqgħu mistaġba. Meta baqa' jitkellem, daqqa waħda dawn inbidlu. U min nies li laqgħu kliemu mhux biss irrifjutaw kliemu ma rridu wkoll jeliminaw lilu. X'ġara? X'qal Ġesu? Ġesu qal xi ħaġa hawnhekk fl-Evanġelju biex jinsulthom, biex joffendihom. Għaliex din ir-reazzjoni kbira kontrih? Ġesu fil-fatt ma qal xejn li bih kellhom joffendu ruħhom dawn in-nies, għax Ġesu qal il-verità. Ġesu li spjegaw huwa kif Alla huwa Alla ta' kulħadd u għal kulħadd. Mhuwiex ta' xi poplu wieħed b'mod esklusiv, u għalhekk ġab l-eżempji Ġesu tal-profeta Elija, profeta Eliżew, fi żmienhom kif Alla ħadem mhux biss mal-poplu ludi ma anke l-barra mill-poplu ludi ma' nies li ma kinux jiffurmaw parti mill-poplu ludi. Il-messaġġ kien Alla u Alla għal kulħadd. Għalhekk ma kellhomx għalfejn joffendu ruħhom, imma ħaduha daqshekk bi kbira għax huma kienu magħluqin. Għalihom huma biss kienu il-poplu ta' Alla. U li tgħid xi ħaġa bħal din qed tgħid xi ħaġa li għalihom ma ddoqx, għalihom hija kbira. Ma x'għamel Ġesu? Għax din hija importanti wkoll. X'kienet ir-reazzjoni ta' Ġesu? Ġesu għadda minn ġo nofshom u baqa' sejjer biex naturalment ma jispiċċax in-naħa t'isfel tar-irdum, jiġifieri biex ma joqtluhx. Imma mbagħad Ġesu wara din il-ġrajja ma dħalx fuq xortu qal aħjar noqgħod bi kwieti u ma nagħmel xejn għax ikun hemm min joffendi ruħu. X'għamel Ġesu? Ġesu baqa' jgħallem fis-sinagoga, fit-tempju, fit-toroq, ġo l-belt, il-barra mill-belt, mal-poplu ludi, il-barra mill-poplu ludi, baqa' iwassal b'fedeltà il-kelma ta' Alla. Bla biża'. Anki jekk hawnhekk kienu daqshekk violenti. Sa x'inhu il-messaġġ għalina llum? Ħansemmi żewġ affarijiet. L-ewwel nett li dan li qed jgħid Ġesu ikun tassew dak li aħna nifhmu, napprezzaw u naċċettaw, jiġifieri li Alla u Alla għal kulħadd. U li meta bagħat il-Ġesu bagħtu biex jifdi lill-umanità. Irridu noqogħdu attenti li ma jkunix aħna din il-mentalità magħluqa li kellhom dawn in-nies li kienu qed jisimgħu l-Ġesu. Għax kultant jista' jiġri anki fil-espressjonijiet tal-fidi tagħna li jkollna din il-mentalità magħluqa. Hu pereżempju fraħal f'lokalità. Meta aħna ngħidu qaddis u jkun hemm min ma dal-qaddis imma kontra qaddis ieħor. Jew ma din Madonna, ġifieri taħt Madonna taħt ċertu titlu u mhux mal-Madonna taħt titlu ieħor. Din il-mentalità ta' dawn in-nies li qisu tista' tagħlaq inti lill-Alla jew il-qaddisin tiegħu għal b'mod esklusiv għal ċertu nies. Mentri
Messaġġ importanti li għatina hu Ġesu huwa li Alla u għandna l-kulħadd. U aħna għandu jkollna qalbna miftuħa għal kulħadd. Mbagħad il-messaġġ ieħor li huwa importanti għalina huwa dan li aħna bħal Ġesu m'għandniex nibżgħu inwasslu l-kelma ta' Alla kif inhi. Anke meta jkun hemm reazzjoni vjolenti għax kif jgħidu anke t-Taljani kultant il-verità toffendi. Ġieli ikonna dell-esperjenza anke bħala Knisja aħna li nwasslu t-talim ċar kemm jista' jkun. Ma jkun hemm min anke fil-kitbiet tiegħu jinsolenta x'għandna nagħmlu aħna. Għandna nitlu fuq xortna, għandna nkomplu inwasslu il-kelma b'mod ċar u bla biża'. Jekk ikun hemm min joffendi ruħu minħabba l-verità, ma jfissirx li b'daqshekk ma nkomplux inwasslu il-kelma ta' Alla kif inhi u bla biża'. Jew nitolbu l-mulej llum l-għonet li aħna jkollna qalbna miftuħ għalih li qatt ma nirrifjutaw il-kelma tiegħu bħal mamlu dawn in-nies. Imbagħad li aħna nkunu nistgħu wkoll inwasslu din il-kelma bil-kuraġġ, bla biża' u b'fedeltà. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummu dejjem mal-Knisja tiegħek jina biex tkompli twassal il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku fil-vjaġġ pastorali li qiegħed hemm issa fil-Mongolja, nitolbu biex dan il-vjaġġ pastorali jħalli ħafna ġid spiritwali għall-Knisja kollha u għas-soċjetà kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dak li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mard tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn xi diffikultajiet fil-ħajja tal-familja biex inti mulej tgħinhom ħalli jsibu l-għajnuna li jeħtieġu fid-diffikultajiet u l-problemi tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna dejjem narfu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex inti tagħti il-mistrieħ ta' dejjem dawk li għaddew l-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem u tagħti l-faraġ ukoll lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat tifħir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Din l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin iċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħaj l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddu lek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox li inti battunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu mwielet minn Marja Verġni. U għattem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmin għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarrat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għal-mnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina u koll il-wirid tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġosep, mal-Apostol qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu talba li għallimna Ġesu li rrit li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna Mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bil-ikla ta' mħabba twettaq qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Nofru dan il-Rożarju għal Kattoliċi tal-Mongolja u biex iż-żjara pastorali tal-Papa f'dan il-pajjiż tħalli ħafna ġid fost in-nies ta' dan il-pajjiż. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana jina waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, kun ġenerawih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sartnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa għalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għadik jisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Ikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iż-żuq li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, ku ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak il-birkanti fost in-nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Is-sienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu wissaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, hu ġenera l-ruħ kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu li Ġesu wara 3 tim sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Is-sienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semmi ta' fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mpirek frott ta' ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Sima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma t-talbtana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrenna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera l-wieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sena li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-dobietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazza memlija mulejmija kim birkanti fost in-nisan perek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej il-misriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf.
Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' Vilodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u malla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej għandna nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusimi dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin u Alla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost il-tajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li ġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slim għalik, ħarriż tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja, għallanna l-grazzja, il-ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu,
Nbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Nbirek l-isem ta' Ġesu. Nbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Nbirek id-dem għażiż tiegħu. Nbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Nbirek l-Ispirtu Santu Parakletu. Nbirek l-Kbira Malla Marija Santissima. Nbirek l-Imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Nbirek it-tluk glorjuż tagħha fis-sema. Nbirek l-isem ta' Marija Verġni u nbirek San Giuseppe Paruska s-sismu tagħha. Nbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.